Il-pożizzjoni tal-Assoċjazzjoni tal-Piroteknika hija ċara, il-Gvern għandu jħares it-tradizzjonijiet illi jagħmluna Maltin. Dan intqal wara l-każ serju li seħħ b'Riżebbuġa u li fit-tmiem il-ġimgħa fetwa l-festa ta' San Pietru li spiċċat bla nar. L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Piroteknika fi stqarrija fakret kif il-lob tan-nar huwa parti integrali mill-festi tal-irħula f'Malta, speċjalment wara l-mod li bih intlaqtet din il-festa b'deċiżjoni tal-qorti. L-Assoċjazzjoni fakret li dejjem kienet promotur responsabbli favur is-sigurtà pubblika u l-konformità mal-liġi u kull spettaklu tal-lob tan-nar għandu jkun kopert permess validu li speċifika l-ħin, il-perjodu, id-distanzi ta' sigurtà, id-dimensjoni u t-tip tal-lob tan-nar li għandu jinħaraq. L-Assoċjazzjoni semmit kif dawn l-aħħar snin l-invażjoni tal-bini li parti minnu huwa legali wasal sal-buffer zones madwar l-liqi fejn jinħaraq in-nar u din saret sfida addizzjonali. L-istqarrija qalet li l-Assoċjazzjoni qed tistenna li l-partijiet terzi kollha jikkonformaw bi sħiħ u jappoġġjaw id-direttivi maħruġa mill-pirotekniċi u mill-awtoritajiet kompetenti biex tiġi żgurata l-esekuzzjoni sigura u effiċjenti tal-piroteknika. L-Assoċjazzjoni insistiet li l-Gvern u l-awtoritajiet tiegħu kif ukoll kull wieħed waħda minna responsabbli li nippreservaw l-identità kulturali ta' pajjiżna għal ġenerazzjonijiet futuri.